Donald mikallef ta' 35 sena ġie kkundannat sentejn u 9 xhur ħabs wara li f'żewġ każi separati nstab ħati li froda koppja li selfitu 30,500 euro u li żamma lih flus mogħtija li reklamar. Il-każijiet imorru lura għal frar ta' 7 snin ilu. Fil-Ordnat li mikallef fil-kapaċità tiegħu ta' direttur tal-kumpanija Market Handle Limited uża kliem qarrieq biex jikkonvinċi lil John Borch u lil Marturita biex jisilfu is-somma ta' 30,500 euro. Huwa qalilhom li kellu bżonn il-flus għal perjodu ta' ġimagħtejn biex ikun jista' jieħu self mill-bank. Fl-istess waqt wedhom li kien se jħallasom 2,500 euro u li l-flus kien se jroddhomlhom mingħajr paroli. Donald mikallef wedhom li wara 3 ġimgħat il-bank kien se joħroġ is-self u wara jrott il-25,000 u 2,500 magħhom bħala ħlas għal ftehim bejn iż-żewġ naħat. Mill-evidenza li ġabret il-pulizija mill-investigazzjonijiet tagħha, irriżulta li l-akkużat qatt ma kellu l-intenzjoni li jissellef xi flus mill-bank u l-flus ma ntużawx bħala kapital fil-kumpanija tiegħu hekk kif imwiegħed. Sansitra irriżulta li l-akkużat lanqas ma uża l-flus biex iħallas lill-impjegati tiegħu tal-kumpanija li allegatament kienu qed jgħeddu li jitilqu mill-impjeg tagħhom. Mill-provi li tresqu quddiem il-qorti irriżulta li l-akkużat beda jiġbed il-flus ftit ftit. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud qalet li l-akkużat ma ressaq l-ebda prova li qatt kellu dawn il-flus u qalet li m'għandix dubju mill-ħtija tiegħu. F'każ separat irriżulta li mikallef żamma lih flus li natawlu biex isiru riklami fuq it-televiżjoni.